Xi ħaġa li ħafna nies forsi ftit tgħaddilhom il-moħħhom hija illi biex aħna nħossuna ħajjin, apparti li rridu naġixxu ta' ħajjin, jiġifieri rridu niċċaqalqu u mhux dejjem bil-qiegħda jew dejjem fis-sodda minn dudejn, tajjeb, qiegħdu niklu wkoll ikel li huwa ħaj. X'jiġifieri ikel li huwa ħaj? Ikel li huwa ħaj jiġifieri ikel illi mhuwiex magħmul fil-laboratorji imma pereżempju ġej mill-pjanti, ġej mill-għelieqi, ġej mis-siġar. Fost hawn insibu allura pereżempju l-frott u l-ħaxix. Mela għalfejn hemm daqshekk enfasi illi rridu niklu l-frott u l-ħaxix. Għax dawn iva huma affarijiet illi huma ħajjin. Allura aħna ħajtu dik iċ-ċertu saħħa dik il-ħajja biex matul il-ġurnata ma nkunux mitluqin imma ħossuna tajbin u tajbin sew. Mela, dawn ukoll jagħtuna ħafna ilma, jiġifieri. Nafu illi bej 70 u 80% ta' ġisimna ġej mill-ilma. Mela kif jista' jkun illi aħna noqogħdu mingħajru dak l-ilma? U naf illi hemm minnkom illi it-toma tal-ilma waħedha ddejjaqkom. Allora x'nistgħu nagħmlu minflok? Apparti li iva xorta ħajkun rekomandat li tieħdu naqra ilma still jew sparkling taraw intom x'jaqbel magħkom jew ma jaqbilx jew x'joġobkom għax ma joġobkomx, hemm ħafna ikel li wkoll minnu nnifsu fih ħafna ilma. Again ħanerġgħu naqbdu mal-frott u mal-ħaxix. Allura x'inhu l-parir tiegħi? Il-parir tiegħi huwa li diment illi l-ħaxix u l-ikel li qed insemmu llum bħal frott jaqbel magħkom, iwa inkluduh bħala parti mid-dieta tagħkom għax rari huma l-kundizzjonijiet illi minħabba fihom intom għal xi raġuni jew oħra assolutament ma tistgħux tieħdu xi ħaxix jew xi frott partikolari. Niltaqgħu m'għandhomux.